Il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat innota b'sodisfazzjoni l-fatt li l-Gvern Grik qiegħed jgħid li l-Greċja se tkun qed tħallas lura l-flus dovuti minnha. Għalkemm il-Prim Ministru għamel ċara li l-iżviluppi tal-ġimgħa filgħaxija ma jfissrux li hemm qbil assolut. Joseph Muscat għal dan meta intervjena fi programm fuq l-istazzjon RTK. Dawn xi ftehmu hemm punti importanti li hemm fuqhom u għalina hemm l-iktar punt li għalina jagħmel sħaqna fuqu. Fejn il-Grieg qegħdin jgħidu il-flus li ġew mislufa li lna ħantuhom lura. Imma l-qbil huwa suġġett ikkundizzjonat minn xi ħaġa oħra. Huwa kkundizzjonat li l-Griegi jagħtu lista ta' affarijiet ta' miżuri li ħajamlu. Issa x'ħajkunu l-kondizzjonijiet, x'ħajkunu l-lista ta' riformi li ħajamlu. Il-Prim Ministru kummenta dwar is-sitwazzjoni fil-Libja u reġa' tenna għal attitudni kontra l-allarmiżmu mingħajr bżonn. Minn żmien għal ieħor xi tip ta' pereżempju kien hemm plajja li ġejjin xi nies dajjes armati u bdejna naraw nduru minn fejn ħarġet din il-plajja. Plajja li ħarġet minn sit tal-internet li mhijiex sostanzjata. Full stop fresh. Dan huwa mument li nkunu flimkien nkunu maqudin, nippruvaw nsibu linja waħda u vuċi waħda kif nitkellmu bħala pajjiż u ma nħallux ċertu elementi li jippruvaw jallarmaw iż-żejjed. Il-Prim Ministru reġa' mela ċara li l-Gvern huwa wieħed viġilanti, filwaqt li tenna li jekk tinħass xi teddida ikunu l-ewwel wieħed li jitkellem dwarha. Li kieku hemm hawn xi problema jew xi periklu l-ewwel wieħed li ngħid lin-nies isma' attenti għax jista' jiġri hekk u hekk, jew ħanieħdu din il-prewkazzjoni minħabba hekk u hekk. Dik hija d-dover tiegħi bħala Prim Ministru nagħmlu ġieħ kemm hemm.